Il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' ikkonferma li għalih l-unika politika vijabbli fis-settur tal-enerġija dik li jiddetta s-suq liberu li tfisser li l-piż tas-settur tal-enerġija jitpoġġa kollu fuq in-nies b'kontijiet ogħla. Dan ġie nnutat fi stqarrija mill-Partit Laburista fejn intqal li b'dak li qal Bernard Grech reġa' wera tassew x'jemmen u li għalih mhux importanti li jipproteġi lin-nies. Intqal li din mis-sorpriża għax kien diġà qal li l-prezzijiet f'Malta jridu jiżdiedu malli jiżdiedu ta' barra, imma issa qed imur pass oltre u jrid ineħħi l-fakultà li l-Gvern ikun fl-aqwa pożizzjoni biex jgħin lin-nies. Il-Partit Laburista sostna li fuq kollox ma' Bernard Grech ma tax fejjed għax jikkontradixxi lilu nnifsu. Fil-manifest elettorali tiegħu stess, l-istess kap tal-Oppożizzjoni kien wieħed li se jżomm il-kontroll fuq l-enerġija. Issa bidel kollox ta' taħt fuq u dan meta qed nitkellmu fuq kwistjoni ta' prinċipju. Sa dan it-tant il-Partit Laburista għalli dwar il-mewt ta' Jan Paul Sofija illum il-maskra ta' Bernard Grech waqgħet għal kollox. Intqal li kulħadd intebaħ li kien u għadu jinteressaħ biss mill-partiġaniżmu u mhux mill-ġustizzja. Jekk kien hemm xi ħadd li wera bl-iktar mod ċar li ma kellux jaħbi kien il-Prim Ministru li dejjem insista għal ġustizzja u saħansitra ippubblika b'mod sħiħ l-inkjesta maġisterjali mal-mument li kienet għandu. Il-Partit Laburista temm jgħid li għal darb'oħra il-kap tal-Oppożizzjoni li hu kompromess mill-fatt li tpoġġa fil-kariga biex jaqla lil ta' qablu irrepeta il-gideb tal-establishment li poġġih fil-kariga.